Filwaqt li qed isiru diversi appelli għal kalma mhux l-inqas mill-Prim Ministru Robert Abela li qal li s-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll, f'dawn l-aħħar jiem qed joħorġu ċifri dwar l-iskala tal-infezzjonijiet li jistgħu jaħkmu lil pajjiżna. F'kumment mal-Istazzjon tal-Istat, il-Professur Viktor Grek, pedjatra u riċerkatur, qal li skont modelli matematiċi Malta jista' jkollha mal-100,000 każ ta' coronavirus. Minn dawn 14,000 jista' jkollhom bżonn kura fl-isptar u 5,000 minnhom jaf ikollhom bżonn kura intensiva. Għalkemm sa issa ma kienx hemm fatalitajiet minn meta ġie rappurtat l-ewwel każ f'pajjiżna, il-Professur Grek kompla li fid-dawl ta' rata ta' mortalità ta' 2% mal-2000 persuna jistgħu jmutu f'Malta kaġun ta' dan il-virus. Dwar il-lockdown, il-Professur Viktor Grek qal li importanti hu li d-deċiżjoni tittieħed fuq bażi xjentifika. Wa appella sabiex il-pubbliku jsegwi l-miżuri rakkomandati mill-awtoritajiet tas-saħħa, mod partikolari għal dak li għandu x'jaqsam maħruġ lejn postijiet fejn jinġabru n-nies. Intant wara l-Xandir Nazzjonali ħareġ din l-istorja, mal-ewwel kienu bosta dawk li kummentaw dwar il-fatt li l-intervista mxandra tikkontrasta bil-kbir ma' dak li ilu jgħid il-Prim Ministru Ġanet Sħaħ fejn ilu jinsisti u jirrepeti fuq it-tranquillità u l-kalma, meta fir-realtà bosta huma ġenwinament inkwetati.